Hello tfal, kif intom? Miss Grace, mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu fil-programm Seħel Istejjer, The Magic of Stories, flimkien ma' Giuseppe, sammejna l-appuntament ma'kom għal storja oħra fej ħatoħodna fuq avventura. Ejdilna Giuseppe. F'iħ il-bahar! Għaziltilkom ktib sabiħ tfal! Nħobbu l-bahar, għabbin ċaf u nomu lots. Vera, għaz kont naf? U taf xi taqbila li għandax taqsam mal-bahar, tejda l-tfal. Iwa naf, għalit il-nanna di. Ejdinna mela. Tonino u s-sajid, Tonino u s-sajid, imma sax lokkal witilaj, Tonino u s-sajid, turututum, turututum. Illa, kemmin bravo, jena tinsir bravo ħafna, tinsir naf ħafna taqbiliet u għanijiet f'tal-program. Vera, vera. U tfal dan huwa l-ktib li għażlilkom Giuseppe, avventura f'iħ il-bahar, nispera li joġobkom. Miġjub minn Jennifer Peresso kitbitu u d-disinjatu kemmi brava tfalu, kollox li għamlet. U għawek għanna il-ħarsetta tal-ktib u tal-BDL flimkien mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu u ħanaqraw il-ħarsetta. Marija u Sara huma żewġ ħbieb tal-qalb li jħobbu ħafna l-avventura, iddeċidew li jmorru jiskopru il-ġmiel ta' iħ il-bahar. Min dejjem xtaqu jaraw xini marra. Tgħid jirnexxielhom isibu wieħed u tgħid ma' min se jiltaqu f'din l-avventura. Ma' min se jintaqu Giuseppe? Ma nafx, ħanaqraw il-ktieb issa nkunu nafu. U hekk ħanibdew naqraw il-ktieb. U nkunu nafu x'ġara. Hawnhekk għandna l-ġistri tfal, il-Marija u l-Sara jiskopru id-dinja ta' madwarhom araw tfal bil-lenti ifittxu l-insetti u jistudjaw fuqhom. Issa darba jaħduna f'iħ il-bahar. Marija u Sara huma żewġ titfal kurjużi ħafna, enerġetiċi, fuq ruhom huma jħobbu jfittxu jiskopru affarijiet ġodda. Illum iddeċidew li jozzu taħt il-bahar. Min jaf ma xiex se jiltaqu tfal? Min jaf ma xiex ħajiltaqu Giuseppe? Ma nafx jiena, ma nafx. Melissa naqraw, ħalli nkunu nafu x'ħajjiġri. Arawhom tfal, jowmu taħt il-bahar. Marija u Sara libsu apparat, il-maskra, l-ossiġnu u l-libsa adattata. Huma neżlin iltaqgħu ma' ħafna tipi ta' pjanti. Ħanaqra! Mela lejja taqra. Iltaqgħu ma' xejjex il-koloriti ta' taħt il-bahar, rawalka, l-imħar mal-blat u rizzi, għawra il-rizzi, awċ, kemm inigges. Veru inigges tfal, tmissuħx għax inigges. Marija u Sara xtaqgħu li jsibu x'ini marraq. Li jidħlu ġo fih u jesplorawh, jiskopru xemm fih. Għawwarhom tfal, għalhekk bdew ifittxu min jista' jgħinhom għax ma kinux jafu fejn ħajfittxu daqskemm kbir iħ il-bahar. U huma ntaqgħu ma' qarnita tfal ara, qarnita għandha tminti swaba. Iva tfal, u ġiet il-qarnita. Iltaqgħu ma' qarnita. U staqsewa, Sinjura Qarnita, staqsew it-tfal. Taf jekk hawnx xi xini marraq f'dawn l-inħawi? Ma nafx. Qaltilhom il-Qarnita. Naħseb li Sur Granch ikun jaf. Fejn ikun is-Sur Granch? Jekk jogħġbok staqsewa it-tfal. Dak ikun taħt il-blat tal-kbira. Qaltilhom il-Qarnita u telqet lem. U għalhekk it-tfal, Sara u Marija għamu ftit sama fejn sabu il-famuża blata kbira. Hawnhekk qiegħda tfal ara fejn qiegħda l-blata kbira.
Hawnhekk sabu l-granġ kbir, aħmar, u staqsew it-tfal, Sur Granġ, sejħulu tfal. U ġie l-granġ. Min hemm? wieġeb il-granġ. Aħna jisimna Marija u Sara. Nixtieq nkunu nafu jekk qatt xiltqajt ma' xi xini marra f'dawn l-inħawi, staqsew it-tfal. U ħanaraw x'ħajjiġri tfal, għawwadaħ il-granġ. Qed naraw id-denfil u x'veru tfal. Bil-linja sewda għandu sinjal iswed d-denfil. Jiddispjaċini tfal, irrisponda l-granġ, jiena qatt ma rajt xini, imma naħseb li d-denfil ikun jaf. Dak dejjem jom lawnu lin. Ta' fejn nistgħu insibuh? Staqsew it-tfal ħerqana. Iva mela la? Dan id-denfil gris, sabiħ u kbir, għandu sinjal iswed fil-ġemp. Ikun jilab ħdejn l-istilel tal-baħar. Grazzi ħafna, Sur Granġ, wieġbuh u telqu jfittxu lid-denfil. U hekk il-granġ telaq ukoll. It-tfal fitxew u fitxew, qalbu ġolalka, it-tawlu wara l-blat, fitxew fit-toqob tal-blat. Ħanaqra, ejja taqra, trid taqra, ejja taqra. Fl-aħħar sera rat stilla tal-baħar dejn il-ħaxix. U kien hemm stilla tal-baħar dejn il-ħaxix. Xi jfisser dan? Li jfisser li ejja naraw. Naħseb sibtom f'taqqa waħda tfaċċa denfil kbir u sabiħ b'sinjal iswed fil-ġemp. Jaqbes u jdur eżatt kif kien qalilhom is-Sur Granġ. Denfili sejħulu tfal. Taf xi xini marra dawn l-inħawi, dawn in-naħat? Għax nixtiequ ħafna narawh, qalulu ż-żewġ tiħbieb. Iva, naf wieħed. U warajja, qalilhom id-denfil. It-tfal tgħid kemm kienu eġitati għamu warajh, wara d-denfil, b'kemm kellhom saħħa. Wara ftit minuti d-denfil waqaf. X'ġara? Staqsew it-tfal. Wasanna, qalilhom id-denfil. Imma aħna maħna naraw xejn, ħlif ramel. U intom stennew ftit, qalilhom id-denfil. Ma kellhom sabar it-tfal, ma kellhom sabar daw il-ħbieb. F'daqqa u l-ħin ġiet mewġa ċluf u ċaqilqet ir-ramel u der xini kbir u majestus. It-tfal baqgħu skantati, bistaġba tfal. Qatt ma kienu raw xi ħaġa tant meraviljuża. Skantaw tfal. Skantaw! Kemm hu kbir! Veru kbir, Giuseppe? Sara u Marija qabdu l-kamera tar-ritratti apposta għal taħt il-baħar u bdew jieħdu ħafna ritratti ta' kull parti tax-xini. X'in daħlu ġewwa raw diversi tipi oħra ta' annimali għax kienu jgħixu kreaturi oħra tfal taħt il-baħar. Aqra ftit. Raw żiemel il-baħar oranġo, raw lampuka tom mal-friħ tagħha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 friħ kellha. Kien infekruna tistaħba taħt l-injam u ġliba bram, awċ! Tisfel mal-mewġ tfal il-bram, iweġġalek il-ġilda jaħirqek, għodu attenti. U waw, għanna żiemel il-baħar ara tfal. Il-lampuka bil-friħ tagħha, il-bram
u il-fekruna għal-plinjam kemm kien hemm sabiħ. Kienet id-dar tagħhom ix-xini marra f'il-baħar. X'gost! Kemm ħadu gost skull li qatt ma kienu ser jinsewa din l-avventura tfal. Imma issa kien sar il-ħin li jmorru lura lejn id-dar ħalli ma jinkwetawx lil tal-familja. Huma irringrazzjaw lid-denfil u bdew jowmu bil-mod lejn wiċċ il-baħar u telgħu fil-wiċċ. Marija u Sara tant kienu ferħanin li ma setgħux jifqu jirrakkuntaw lil xulxin x'kienu raw u kemm ħadu gost, però kienu jafu wkoll li din l-avventura kienet se tkun sigriet ta' bejniethom biss. Mhux vera issa kitbuha fuq il-ktieb u nafu aħna mhux vera tfal kemm ħadna gost. Kemm ħadna gost, xi darba nixtieq immur fih il-baħar u nara l-kreaturi. Wow, hawnhekk tfal għandhom ir-ritratti miġbura li ħadu fi ktieb. U dik kienet l-istorja tal-lum. Oġbitek Giuseppe? Ejwa kemm ħadd gost, kemm ħadd gost. Issa, tfal, jekk tridu tagħmlu xi attività, tistgħu tagħmlu li tridu xi ħaġa relatata mal-ktieb u tibatu ilna b'mod elettroniku lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu. Ħantikom eżempju forsi tpinġu xi ħaġa tfal. Kara xi kreatura ta' il-baħar, xi fekruna, granġ, ħuta u tiktbu xi ħaġa, xi sentenza wkoll. Tkun interessanti ħafna. Tixtieq tagħmilha inti Giuseppe? Ejwa jien ħanagħmilha. Jien dejjem nagħmilhom dawn l-affarijiet. Ek ħadna l-gost il-kol flimkien tfal. Wasal il-ħin biex ngħidulkom saħħa u ċaw. Ejdilhom saħħa. Saħħa tfal, saħħa. U bowsa kbira minn għandi għalikom u man Giuseppe ukoll. Saħħa u ċaw tfal.